ħafna nies jgħidu vot lill-indipendenti, vot li mhux PNPL huwa ħela ta' vot. Armejtu, tajtu n-nar, fajtu fil-loki, flaxxajtu. Mela, dik hija xi ħaġa li mhix korretta għaliex l-ewwel ħaġa n-nies innu tajt li ma jafux jivvutaw. Illum kienet għadha kif waqfitni mara qalt li jekk nibda l-wan fuqok, u mbagħad imur fuq partit ieħor nerġa' nibda mill-wan, ġifieri di mara li vvutat kemm il-darba mhix xi waħda ta' 16 ħad tibda l-ewwel darba. Naħseb hemm bżonn kampanja li nagħmlu n-nies jivvutaw il-basics. Għandek il-kamera hawnhekk, għandek l-opportunità kollha, għajdilna. Mela, l-ewwel ħaġa, inti tista' tmur dik li jgħidula cross voting li tmur minn partit għal ieħor. Tibda bil-1, pereżempju One Green, Sandra Gawci, mort fit-2 PN, tista' tmur 3 Labour, 4 mbagħad whatever, u terġa' toqgħod tilab hekk. U mhux ħatħassar il-vot, jekk tpinġi xi wieħed ejwa tħassru l-vot, però jekk tagħmel hekk le. Jekk inti mort minn partit għal ieħor tkompli bil-numru mela 1 Green, 2 għażelin, 3 arġajt mort partit ieħor, 4 mort fuq indipendenti, u mbagħad arġajt mort jara dak joġobni dak minn dak il-partit arġajt mort 5 fuq il-Green, 6 fuq l-aħmar. U ma ħassart l-ebda vot. Jekk jiena l-wan tiegħek huwa għajt, jew tlajt, mela it-tus tiegħi ħajrithom minn imissu. Mela Sandra. Spiega tlajt waqajt. Mela, ħanibdew. Da jdulu single transferable. Single transferable vote li nużaw għaw Malta. U ħaġa oħra, tal-Ewropa m'hawnx distretti. Ġifieri Malta għawdex huma distret wieħed kbir, mhux bħal tal-ġenerali li maqsumin fi 13 wieħed. Ġifieri minn għawdex sa Marsa Xlok tistgħu tivvutawli. Tgħodux tgħiduli għax jiena noqgħod inti ħirġa fuq hawn le, ħirġa ma' Malta kollha x'taqsti ma jafu. Ġifieri, dik waħda. Issa, jekk pereżempju jiena tlajt ilħaqt il-kwota li hija ta' more or less 35,000 vot, il-vot tiegħek li tajtni 35,000 u wieħed, dak ħajmur fuq il-number 2 li tajt fuq il-vot tiegħi u jintirtu ma ntilef xejn u nibqgħu mixjin hekk. Jekk jiena ma lħaqx il-kwota u għajt, it-tus tiegħi ħajrithom whoever it is. Ġifieri l-ebda vot ma jintilef. Ok, naħseb spiegajta tajjeb. Tajjeb, naħseb bħala għallima, naħseb applaus. Mela, tlaqna.